Dan il-program qed jinġib lilkom bix-xewqa tajba ta' Obelisk Auctioneers. Recoup. Ġimgħa se nkunu qegħdin nisploraw aktar affarijiet, però xi ħaġa kurjuża ħafna li għandna f'dan il-programm hija r-restawr. Fil-fatt ħankun qegħdin nurukom restawr ta' bandiera, bandiera partikolari ħafna li kienet tissimbolizza meta xi ħadd imut waqt l-azzjoni. Barra minn hekk ma' Pierre Grec Pillow se nkomplu nitkellmu dwar antikitajiet u din il-ġimgħa se jkollna xi ħaġa vera interessanti. Se nitkellmu dwar sekreter li kif iġib isimha magħha vera kellha postijiet sigreti fejn jinħbew l-affarijiet. Ħanaraw ukoll din is-sekreter kemm ħaġġib flus fl-irkant ta' dan il-programm. F'dan il-programm kemm il-darba tkellimna fuq amara, però kull biċċa hija partikolari bħal din is-sekreter li għandi warajja. Pierre, grazzi tal-li rġajt qiegħed fil-programm tagħna. Qegħdin nitkellmu dwar din is-sekreter u fil-verità is-sigrit li fiha is-sekreter naħseb ħadd ma jista' jobsorhom. Għajdilna ftit fuqha. Dan huwa sekreter ta' siklu 19, huwa sekreter franċiż. Il-franċiżi dak iż-żmien kienu magħrufin ħafna għal daw it-tip ta' gadgets tista' tgħidilhom li kienu jħobbu jagħmlu f'postijiet fejn int ma timmaġinax jew li jinfetħu jew li tista' tikkrea safe, bażikament. Dan huwa magħmul minn diversi injam, huwa interzjar huwa kollu venir, jiġifieri injam miksi fuq injam ieħor. U bħala perjodu kif diġà għadna huwa fil-bidu tas-seklu 19. Pier, anke għall-benefiċċju tat-telespettaturi tagħna żgur li huma kurjużi bħalma kont jiena meta qegħdin nitkellmu ftit fuq qabel din l-intervista dwar il-kompartamenti kollha li fiha din is-sekreter. Torina ftit fejn qegħdin dawn? Mela, dit issa tajt għandha kompartamenti kullum kien huma f'postijiet kif diġà għadna fejn laqqas xi ħadd jimmaġina li huwa kompartament. Għandek eżempju dan id-design tan-nofs, għandek il-biċċa ta' fuq din toħroġ il barra. Jisomba la vostri daw. Eżatt. Toħroġ il barra u għandek hawnhekk. U wkoll warajha bejn id-distanza bejn hawnhekk u wara wkoll hemm il-kompartamenti. Ġi dan huwa wieħed minnhom il-biċċa ta' fuq. Mbagħad għandek isfel, għandek oħra isfel. Interessanti li tinfetaħ mill-ġenb. Interessanti għax ħadd ma jkun jaf li di tinfetaħ, tara, jiġifieri għax tinfetaħ mhux minn hawnhekk, trid qisek tagħmilha min-nofs u tiġbidha. Biex tinfetaħ. Tkun taf biha. Eżatt. U ħafna amara ta' dan il-perjodu għandhom dan l-istil ta' design, imma ma jkunux kompartamenti maħsubin għal dawn l-affarijiet. U ġiet qisu wkoll li di min kien ordna dak iż-żmien, kien ordna b'daw il-kompartamenti għalih, jiġifieri hemm min jordna mingħajr, hemm min jordna dejjem ovvjament ħallas kont għall-affarijiet. Qed ninnota li x'inħriġ dan il-kexxun hemm aktar font isfel u hemm żewġ kxaxen oħra. Ekku, dan il-kexxun kif jinġibed isfel hemm żewġ kompartamenti oħra li huma żewġ kxaxen fil-ġenb jinġibdu għandek it-tul it-tul il-font tas-segreter ta' hawnhekk u tas-segreter ta' hemmhekk. Apparti dawn Pier imbagħad hemm iktar jiena l-ewwel għoddejt 13-il post. Eżatt, għax di ħriġnija biex nkunu nistgħu nuru anke lit-telespettaturi. Di tiġi tagħti isfel u di titħol. U dik titħol fuqha. Żgur ma tassumix li hemm isfel hemm aktar kxaxen. Il-parti tan-nofs tinfetaħ? Issa il-parti tan-nofs tinfetaħ f'kompartamenti ta' għandek 3 kxaxen, il-kexxun dawn huma kxaxen żgħar, għandek 3 kxaxen u l-kexxun ta' fuq warajh għandu qisu ħolqa, il-ħolqa tinġibed biex tinfetaħ il-bieba. U terġa' għandek x'kaffar. U kif tinfetaħ il-bieba, għandek x'kaffar fil-ġenb u ġewwa fejn. U għandek ukoll interessanti ġewwa, għandek salib tal-ordni ta' San Juan hawnhekk għandek dak ikun jista' jkun xi ħadd għamilha meta anke fil-faċċata s-sanarawa wara li kien ordna
wara qisu 50 sena minn meta din l-ammara kienet ta' ġdida ikun ordnala dawk il-motivi jista' jkun di mhux jista' jkun di ġiet żgur minn Franza u meta ġiet Malta xi ħadd ikun iżidilha daw iż-żewġ ornamenti. Jiena nagħlqu ftit ħalli anke nkunu nistgħu nuru lit-telespettaturi tagħna anke fejn huma l-kompartament. Dawn jinfetħu Pier tal-ġemp. Dawn huma kxaxen tal-ġemp normali kif issib f'kwalunkwe segreter, ġifieri daw m'għandhomx secret compartments warajhom. Però interessanti li dawn jinfetħu jishom bibien ta' hawnhekk. Anke daw ta' hawnhekk jinfetħu jishom bibien ukoll. Daw ovvjament biex ikunu jistgħu jdaħlu affarijiet li ma jkunx jidu jdaħluhom f'kexxun. Jista' jkun forsi dak iż-żmien il-dokumenti li kienu jżommhom kienu differenti minn tal-lum, kienu jkunu jishom karti mitwin. Infatti jekk inti tinduna id-distanza ta' ġewwa toqgħod eżatt tkun tratti. Il-parċmina. Eżatt. Interessanti ħafna, però inti jgħidilna li anke l-parti ta' quddiem għall-benefiċċju tat-telespettaturi meta tingħalaq din żgur li wieħed ma jippretendix li ġo fiha hemm dik ir-rikkezza kollha. Il-motivi għandhom xi sinifikat partikolari anke la jindikaw biss iż-żmien? No, il-perjodu iż-żmien il-motivi li għandha l-amara kif inhi mibnija. Biss però il-motivi għandek żewġ violini fuq il-faċċata jista' jkun li min kienu żgħu wara li kienet ordnata mingħand sida oriġinali kellu forsi kienu ħobb kien il-mużika u jkun għamel dawn iż-żewġ violini. Li hemm interessanti fija li qisu fin-nofs ta' seklu 19 tinduna mill-linja hemm salib tal-ordni ta' San Juan li dak jagħti indikazzjoni li din l-amara minn Franza ġiet Malta u ila għall-perjodu ta' żmien Malta. Pier, biċċa mara bħal din li hija interessanti kważi kważi jekk ikollok lila fid-dar tiegħek għandek ġojjel. Kemm sa titlaq fl-irkant? Din fl-irkant ħatibda qisu bejn 800 u 1000 euro u mbagħad naraw fl-irkant. Naraw fejn sa tmur. Jiena nirringrazzjak ta' din intervista vera interessanti xi kultant tiskanta kemm dawn il-biċċità mara tħares lihom prima faċċa tgħidu hija biċċa mara normali, però meta tidħol fid-dettall u jkollok l-esperti jispjegawlek żgur li tista' tapprezza ħafna aktar. F'dan il-programm l-irkant sa nkunu qegħdin nilaqgħukom ma' aktar biċċiet ta' amara li huma interessanti. Pittura xogħol ta' Pablo Picasso kisret rekord ġdid dinji għal dak li jitqies l-aktar xogħol artistiku li qatt inbigħ għal somma sostanzjali ta' flus meta firkant fi New York laħaq ammont ta' 179 miljun euro. Il-pittura bl-isem Nisa ta' Algiers kienet mistennija taqbes il-140 miljun dollaru qabel ma ġiet irkantata, iżda l-prezz finali qabeż bil-bosta dak li kien ġistmat. Qabel dan ir-rekord l-aktar biċċa opra ta' arti li ġabet flus firkant kienet dik ta' Francis Bacon bl-isem Three Studies of Lucian Freud li kienet imbijat għal 142.4 miljun dollaru Amerikan. Din kienet imbijat f'Novembru tal-2013. Got 626, the 19th century secretary, a patent for 1,000 euro, 1,100, 1,002, 1,200, once, 1,200, twice, the third and last time, 1,200 euro. Three thank you notes sent to Paul Camilleri, 1,000 euro, 1,100, 1,002, 1,003, once, twice, the third and last time, 1,300 euro. Number 539, 18th century still life, oil on canvas, 3,000 euro, 3,200, 3,200, once, 3,004. 3,400 once, 3,400 twice, the third and last time, 3,400 euro. Not 4-4, M. Vin Cremona, 1987 Study of Christ, black chalk on paper, 800 euro, 850, 900, 950, 1,000.
1100, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1700, once 1008, 1009, 1900, once 1900, twice, the third the last time, 1900 euro. Lot 259, an 18th century silver lantern, 1,000 euro, 1,000 euro, 1,100, 1,002, 1,003, 1,004, 1,005, 1,006, 1,007, 1,008, 1,009, 2,000, 2,200, 2,200, once, 2,004, 2,400, once, 2,400 twice, the third the last time, 2,400 euro. At 432, Giuseppe Calleja, Old Chapel of Tapino Gozo, 5,000 euro, 5,500, 6,000, 6,000 once, 6,000 twice, the third the last time, 6,000 euro. Lot 429, Boris Edward, 1861, 1924, 1,800 euro, 1,800 once, 1,800 twice, the third the last time, 1,800 euro. Lot 443, Vincenzo Hisler, 1813-1849, Nazarene period, minute, pencil on paper, 500 euro, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1,000, 1,000, once, 1,100, 1,100, once, 1,100, twice, the third the last time, 1,100 euro. Paul, grazzi tal-ilqajtna l-darbohra fil-laboratorju tijak, hawnhekk ma' ġenbna għandna oġġett li sa' fejn nista' nara jien jirrelata mal-marittimu Ingliż sanagħmlu hekk. X'inhi eżattament? Ekku, dan huwa bandiera kommemorattiva ta' xi ħadd li jkun deċedut, jiġifieri xi ħadd li miet. U fil-verità li kienu jagħmlu f'din hawnhekk fin-nofs kienu jagħmlu ritratt ta' min ikun miet. Ovvjament b'relazzjoni ma'l-Navy Ingliża. U allura apparti li kien hemm ħafna minnhom ma tantx issib illum għadek available inta tidaqs kemm idi fil-verità. Aħna tkellimna fuq in-Navy Ingliża, però meta tagħti ħarsa dettaljata lejn dawn il-bnadar, simboli ta' bnadar, tara l-Union Jack li sa fenna fien fija l-blu fija, għaliex mhix bludi. Eħe, fil-fatt, mhux tal-li mhux qed tara l-blu, fil-fatt dan il-kulur l-oranġo li hawn mad-dawra, il-bandiera kienet oranġo. Ġifieri din kollha kienet oranġo d-drab. Eżatt, u hawnhekk kien hawn il-blu, jiġifieri kien hemm il-Union Jack kien blu, hawnhekk kien aħmar, fil-fatt qabbaqa traċċi żgħar tal-aħmar, però x'jiġri billi drab huwa it-teknika li jintuża biex ituħ il-kulur iniżluh ġol kulur dying il-kelma bl-Ingliż. Il-kulur tiegħu huwa fraġli ħafna u l-ultraviolet jeqirdu. Kważi it-tessut proprju jkun dan il-kulur. Ekku. Meta jagħtuh il-kulur imbagħad parti parti. Inti it-tessut oriġinali huwa dan it-tip ta' dan huwa silk bħala materjal, il-materjal ta' barra. Imbagħad ittieħ il-kulur. Jekk ikollok partijiet li huma exposed, jiġifieri qed jaraw ix-xemx jew ġo kamra li hemm dawla, dan huwa r-riżultat li jkollok. Fortunatament m'għandix
titxrit u dana. Allura għada, għalina għada pjuttost fi stat tajjeb. Allura unek, kif baqa bil-kulur? Eħe, dan meta ġie għandna kellu frame u kellu passpartu. U dawn il-partijiet kienu kollha mogħtijin bil-passpartu. Litteralment il-passpartu ipproteġa l-kulur f'daw il-partijiet. Ekku, u fil-fatt anke jekk tara taħt il-partijiet hemm l-oranġu għadu jidher. U allura dak huwa indikazzjoni tajba li l-ultraviolet jiqirdu fil-verità. Ovvjament x'sar aħna apparti li naddafna biex inneħħu l-attrapp li kien hemm fuqha u l-affarijiet li jistgħu joħolqu deteriorazzjoni anke fil-futur, għamilnilha backing qabel ma kelli struttura fuq wara u allura kienet fraġli u bit-toqol tagħha stess tibda tiċċarrat u jibdew jiżżarrat il-fibers. U allura hekk illum huma iktar protetti u il-weight huwa distributed iktar. Li interessanti Paul huwa li fuq dan il-ħarir hemm kważi meħjut litterament impoġġijin suf ringili ta' suf biex jifformaw dawn il-bnadar. Ir-restawra din huwa lest, x'għamiltu intom biex issa tipprevjenu milli dan il-materjal jinqala? Għamilna ħjud żgħar li nqabduhom mal-relining tiegħu. Biex il-piece tagħha din fin-nofs għandha ħafna piece u allura hemm it-tendenza li inti tibda tiġbed l-isfel u jibda tibda tiżżarrat. U allura għamilna ħjud żgħar meta wara biex ikollha distribuzzjoni tal-weight tagħha ma' kull imkien. U allura qed tevita li inti qed isir tiċri ġdid u erġajt tajta support ġdid u allura ma jsirx dan id-deteriorazzjoni. La darba terġa' tmur għand il-klijent issa dan, inti x'sa tissuġġerilu ħajħallija hekk din kważi mikxufa għall-arja? Le, fil-fatt dan qed naħdmulu bħalissa frame ġdid, backing ġdid u l-iktar importanti ħġieġa ġdida. Il-ħġieġa għal dawn l-oġġetti huwa importanti li jkollha UV filters. Illum hemm ħafna tipi ta' UV filters u forsi anke fi program il-qoddim nurruhom daqsxejn, hemm diversi gradi ta' UV filters u hemm ukoll dak li jgħidulhom museum glass, hemm ieħor conservation glass u aħna ħanużaw the top glass li teżisti biex inneħħuha mill-UV. Biex inneħħu l-UV kollu kważi kollu 99% tal-UV. U koll inneħħula l-glera, xil ħġieġa tagħmel ċertu glera allura ma tkunx tista' tapprezza dan dal-oġġett. U dik hija ħaġa li hija forsi hija mixejn, imma hija importanti ħafna għall-konservazzjoni u l-preservazzjoni ta' dal-oġġett. L-aħħar mistoqsija, Paul, mill-esperjenza tiegħek, din la darba ġiet restawrata waħda f'kundizzjoni tajba sa ċertu punt, il-valur tagħha għaw interess għaliha minn persuni forsi japprezzaw anke xogħlijiet tan-Navy. Ma nafx ngħidlek eżattament il-valur x'inhu tagħha, però żgur li mhuwiex valur żgħir. Għas sempri raġuni li mhux sessib ħafna ħafna bħalhom u mhux sessibhom f'kundizzjonijiet ta' dat tip. Inficċijin, jiġifieri llum hawn kollezzjonisti kbar tan-Navy Ingliża, kollezzjonisti kbar tal-perjodu Ingliż f'Malta u allura għataw interess kbir. U naħseb li l-valur tagħha ma jkunx wieħed żgħir jiena. Grazzi ħafna Paul ta' din l-informazzjoni. Illum irnexxielna nitkellmu wkoll dwar ir-restawr ta' drappijiet f'dan il-programm. Naħseb tapprezzaw bħali x-xogħol kollu u l-ħsieb li jkun hemm wara kull biċċa xogħol ta' restawr. Spiss nitkellmu dwar amara partikolari u din id-darba sa nitkellmu dwar gradenza li mhux komuni fid-djar tagħna u x'hekk Pier. X'differenza fiha din il-gradenza? Din naħseb jekk min jisejjer żbalija l-ewwel darba li qed nuru din tip ta' gradenza. Din hija gradenza li toħodna lura s-seklu 17, hija gradenza Maltija li insubu waqt tas-sagristiji.
Insubu hekk għaliex dan it-tip ta' għamara b'da l-istil ta' b'saten miżbuħin suwetu bil-qasta mlinjam. Insubuhom ħafna fis-sagristija fil-knejjes fil-knejjes. Insubuhom ukoll f'parti bil-bankijiet tal-sagristija kif ukoll ġodjar privati. Digradenza hija f'kundizzjoni tajba ħafna, hija tal-qastan u qiegħda fuq il-banfit, imma li interessanti għaliex f'dan il-perjodu daw it-tip ta' gradenzi il-banfit issaqaj kienu jaqsmuha min-nofs u jwaħluha fuq is-siq ta' wara li tkun niżla minn hawnhekk għandek il-bastun hemmhekk tkun injama niżla u n-nofs tont jeħel magħha. Kemm jagħmel tisin biss praktika. Eżatt, kemm jagħmel tisin, is-saħħa ma tkunx fuq it-tont biss, però din hija gradenza kif għatlek ta' seklu 17 hija f'kundizzjoni tista' tgħid telek u għalhekk kull ma għamlula di tawaq il-wax għaliex dawn it-tip ta' għamara mhux bil-gomma lakkaġ mhux bil-French polish imma qed huwa mill-wax aw ukoll tip ta' restawraturi li l-ewwel japplikawla il-gomma lakka mbagħad jiffinixxjawha bil-wax u jagħmlu hekk biex il-wax ma jidħolx dirett fl-injam ħalli anke dak li kunt kunt tneħħi il-wax ikun iktar faċli tneħħi għaliex taħtu ikun hemm il-gomma lakka. U gradenzi ta' dan it-tip jibdew fil-kant bejn 2000 u 3000 euro. Però il-fatt li hija gradenza ta' sakristija u vera ta' soċjom ħafna ma' sakristija dok issibhom sal-lum. Wieħed jixtri għaddar tiegħu din? Ija, dawn it-tip ta' gradenzi huma popolari ħafna, speċjalment minħob stil rustiku, anka minħob stil klassiku. Di gradenza ta' dan it-tip tista' toqgħod tista' tgħid fi kwalunkwe post l-ajkollok posta fej joqgħod tista' toqgħod, però di l-gradenza partikolari l-unika affarijiet li mhumiex tagħha li jistgħu jsiru mhux problema huma il-handles. Kont se nsaqsik jidhru ftit barranin. Il-handles f'dan il-perjodu kienu jkunu tal-ħadid u anke l-iskudetti ta' di huma mibdulin. Però ma jidhirx li hawn żewġ toqbiet, Pier. Le, it-toqob hemmhekk qegħdin ma jkunu ikunu mottin ikunu stokjati. Imma di t-tip ta' gradenza jkollha handles bħalma nsibuhom ġieli ġolbi bil-antiki wkoll imma jkunu ovvjament żgħar, jkunu torn tal-ħadid imdawwar u jkollok żewġ handles ma' kull kexxun u fin-nofs ikollha l-iskudetti jkunu dan it-tip imma differenti. Il-fatt li ma fiex interzjar, skulturi, hija pjuttost kif jgħid l-Ingliż plain, xorta ġipa mont ta' flus. Le, din hija gradenza plain għaliex hija gradenza mamula mill-qastan. Gradenzi bħal din eżatt li jkunu mamulin tal-aħmar, ħafna drabi imbagħad jagħmluhom il-lace work. Kif dejjem ngħidu li l-amara Maltija tkun amara mibnija fuq qafas tal-aħmar, jew tal-abjad mbagħad jiksuha bil-binjam bil-lace work. F'dan il-każ imħabba li tal-qastan solid, il-qastan huwa mastiz dan, qastan mastiz. Eżatt, il-qastan ma huwiex injam li jiksu fuqu. Il-qastan huwa injam minnu li jkun hekk. Biċċa mara interessanti, Pier, grazzi tal-li laqajtna ma' din il-lamara, aħna naraw kif sa tmur issa l-istorja li jmiss ta' din il-gradenza fl-irkant li sa naraw f'dan il-programm. L-461 Esprit Bate 19-19-19-99 Still live with vegetables oil on canvas. 1,000 euro, 1,100, 1,002, 1,003, 1,004, 1,005, 1,006, 1,007, 1,008, 1,009, 2,000, 2,200. Once 2004, 2006, 2600, once 2008, 3000, 3200, 3200, once, 3200, twice, the third the last time, 3200. Euro. 465, Victor Passmore, 1908, 1998, 1,000 euro, 1,100. 1,100 once, 1,100 twice, the third the last time, 1,100 euro. 470, Corona d'English School Portrait of a Girl, gouache 200 euro, 200 euro, 220. 240, 260, 260, once, 280, 300, 300, once,
320, 340, 360. 360 once, twice, the turn the last time, 360. Lot 478, Antoine Camilleri, 1922, 2005, it's also published, 7,000 euro, 7,000 once, 7,500, 8,000, 8,000 once, 8,000 twice, the turn the last time, 8,000 euro. Edward Cowan Dingley, 1876-1947, portrait of his son George, oil on canvas signed, 2,000 euro, 2,000 once, 2,200, 2,200 once, 2,004, 2,400 once, 2,006, 2,008, 2,800 once, 2,800 twice, the turn the last time, 2,800. Euro. 483, Antona Juice, 1933-2008, diverse fiber on olive wood tree, root signed and dated 1973, 1,000 euro, 1,100, 1,200, 1,200 once, 1,003, 1,300 once, 1,300 twice, the turn the last time, 1,300 euro. For 485, late 19th or 20th century bronze figure of an Oriental warrior, 200 euro, 220, 220 once, 240, 260, 280, 300, 320, 340, 360, 380, 400, 400 once, 420. 420 once, 440, 460, 480, 500, 500 once, 500 twice, the turn the last time, 500 euro. Dak kollox li kellna din il-ġimgħa għalikom nittama li l-programm rġajtu sibtuħ interessanti speċjalment meta tkellimna ma' restawratur ma' l-irkantatur tagħna u hekk esplorajna aktar u aktar affarijiet. F'isem it-tim tal-produzzjoni nirringrazzjakom talli għal-ġimgħa oħra għażiltu Television Malta u propju għażiltu l-irkant biex issegwuh. Dan il-programm inġib lilkom bix-xew għat-tajba ta' Xaxa għall-Irtok bi-prodotti Makeup Studio. Grazzi għal Beauty Plus. Butterfly Hair Dressing by Sus Piteri. Fiorita. Recoup. U Obelisk Auctioneers.